L-inġinier Robert Schembri, 64 sena, residenti Santa Lucia, li kien membru tal-Bord tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni, tilef ħajtu wara li waqa' madwar 4 solari f'blokka tal-lift, waqt li kienet jagħmel xi xogħol lil xi qraba fi blokka ta' appartamenti fit-triq Stella Maris ta' Sliema għal-ħabta ta' nofsinhar. Fil-post issejjaħ tim mediku sabiex jassisti iżda sfortunatament huwa kien iċ-ċertifikat mejjed fil-post. Il-Maġistrat ġew mifsuġi infurmat bil-każ u ħatar inkjesta. L-ewwel investigazzjonijiet tal-Pulizija u tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol għandhom għaddejjin. Żagħżugħ qormi 24 sena qed isofri minn ġrieħi gravi wara li tilef il-kontroll u nqaleb bil-buggy li kien qed isuq fil-5:30 ta' filgħodu fi triq il-Marfa il-Mellieħa. Tim mediku ġie msejjaħ fil-post u ttieħed l-Isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza. Aktar tard huwa kien ġie ċertifikat bi ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Mara ta' 59 sena u li toqgħod San Pawl il-Baħar u tfajla 24 sena li toqgħod ħażebbuċ weġġaw gravi wara li s-sibt filgħodu kienu involuti f'żewġ inċidenti ta' traffiku separati. L-ewwel inċident li fih kien involuta il-mara seħħa l-ħabta ta' 7:30 ta' filgħodu fi-triq is-Salina in-Naxxar. Jirriżulta li l-mara ħabtet bil-mutur ma' mutur ieħor li kien qed jinstaq mir-raġel ta' 50 sena u li joqgħod il-Mosta. Mal-mara kien hemm rikeb anzjan ta' 83 sena residenti in-Naxxar. It-tieni inċident li fih kienet involuta it-tfajla seħħa l-ħabta ta' 8:30 ta' filgħodu fi-triq ħattart f'Ħażebbuċ. Jirriżulta li t-tfajla tilfet il-kontroll tal-karozza li kienet qed issuq u ħabtet f'ħajt. Tim mediku assista fiż-żewġ inċidenti u n-nisa ttieħdu l-Isptar Mater Dei b'ambulanza għall-kura. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.